Il-Partit Nazzjonalista nqabad ma jafx kemm il-bażiku skont is-slides ta' suppost viżjoni ekonomika tiegħu, jiġifieri kemm hu stmat li jkabbar l-ekonomija ta' pajjiżna is-sena d-dieħla. Dan der ċar waqt konferenza tal-istess partit mimlija attakki kontra baġit miżuri soċjali li minnhom se jgawdu l-familji, it-tfal, il-ħaddiema u l-pensjonanti. L-għada li nqara l-baġit tas-sena d-dieħla dan l-istazzjon staqsa mistoqsija sempliċi. Kemm ir-rata ta' tkabbir tal-ekonomija ta' pajjiżna f'sena skont il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel il-mistoqsija saret lil Jerome Caruana Cilja, il-kelliem ewlieni nazzjonalista għall-finanzi, li baqa' mfakkar kif mill-istess pożizzjoni il-Partit Nazzjonalista jew ma ħareġx id-dokumenta qabel il-budget jew ħarġu kollu żbalji, iżda Cilja ma kellu l-ebda risposta. Bl-slides li orejtuna li tagħmlu referenza li jom intom sejħulhom bħala viżjoni ekonomika ta' eċċellenza. Mistoqsija sempliċi ħafna bħala ċifra jew rata ta' kemm tikber fis-sena l-ekonomija taħt il-Partit Nazzjonalista. Aħna ħriġna il-viżjoni tagħna. Issa, kemm ħatikber? Kemm ħatikber? M'intix tweġibni. Fuq il-kwalità. Kif bqajna bla tweġiba dorna fuq id-deputat Ivan Castillo li jindirizza wkoll il-konferenza tal-aħbarijiet. Castillo wkoll inqabad mingħajr ċifra u kellu jippunta lejn Ivan Bartolo ta' 6 PM biex suppost iżalfalu ġildu. Onorevoli Castillo, x'jidher li ma jafix ta' farra ta' tkabbir inti? Ħansaqsi l-Onorevoli Castillo ja farra ta' tkabbir pereżempju inti taħt il-Partit Nazzjonalista, Onorevoli Castillo. Ma tafix. Madanakollu hekk kif ġie biex iwieġeb Bartolo inqabad ifittex fuq il-mobile kif lanqas hu ma kien jaf ir-rata ta' kemm il-PN ikabbar l-ekonomija fis-sena li kieku kellu jkun fil-gvern u jimplementa is-suppost viżjoni tiegħu. Qed infittex il-presentation għax ma ġibtix miegħi. Fil-fatwa News taqsa l-aktar minn darba l din iċ-ċifra, madanakollu Bartolo ammetta li din l-aktar ħaġa bażika ma kienx jafa. Inġib id-dokumenti miegħi. Ħallintik in-numri eżatta. Ma tistax ittieli issa? Mhux qegħdin fuqi, ma niftakarhomx bl-ammenti, m'iniex bravu daqshekk u ma nistax niftakar dan numri kollha bl-amment.